Naqbel mal-Prim Ministru mill-bidu sal-aħħar. Il-Gvern għatfadallu jħallas għas-servizzi illi jużufruwixxa minnhom il-poplu. Hekk iddikjara l-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima meta kien mistoqsi minn din il-Kamra tal-Aħbarijiet jekk jaqbilx mad-dikjarazzjoni tal-mexxej tiegħu Roberta Bela. ċoe, illi l-poplu Malti wawċi ħa fair value minn Vital Su Stewart. Taqbel li hemm fair value, taqbel mal-Prim Ministru? Naqbel mal-Prim Ministru mill-bidu sal-aħħar. Clifton Grima insista li l-Gvern irċieva s-servizzi mediċi li ħallas għalihom u aktar. Tantu hekk li jrid iħallas aktar miljuni ta' euro lil barranin. L-arbitraġġ u dak kollu li huwa fid-dominju pubbliku jagħmilha ċara illi il-Gvern għal dak illi ħallas ħass servizz lura saħansitra għandek ammont ta' flus illi l-Gvern irid jagħti għal dawk is-servizzi illi l-pubbliku użufruxxa minnhom. Meta pressat mill-medja Grima baqa' jinsisti illi l-barranin tawna li ħaqna u li se nkunu qed inħallsu iżjed miljuni. Dan fil-waqt li ħarab totalment milli wieġeb dwar l-Isptar San Luqa u Kering Grek fost l-oħrajn. Tribunal internazzjonali kien ċar illi il-poplu Malti, il-Gvern Malti ħallas għal servizzi li nataw saħansitra għal dawk is-servizzi illi inataw għandek sitwazzjoni fejn il-Gvern irid saħansitra jagħti. U l-proġetti li kellhom isiru Kering Grek u St. Luke's? Il-kontratt ovvjament ġie itterminat. Id-dokument tal-arbitraġġ juri illi l-barranin qed jitolbu mal-5 miljun euro għaliex skont huma ma tħallsux biżejjed għas-servizzi li nataw. Għalhekk il-Gvern Malti għandu jrott mal-5 miljun euro oħra mal-kważi 900 miljun euro illi swewna l-barranin. Madana kollu, id-dokument juri wkoll illi aktar minn 41 miljun euro marru sabiex il-barranin bnow il-Barts Medical School u anka ċentru tal-anatomija fost l-oħrajn. Iżda skont dak illi qal il-Gvern fil-briefing illi sar mal-ġurnalisti, il-Gvern Malti ma kellux iħallas imqal ċenteżmu għal ġebla waħda. Għal daqstant jidher illi l-barranin sa jitħallsu miljuni li marru f'bini u li skont il-Gvern stess dan ma kellux isir. Intant mistoqsi biex jurina x'fair value ħallew fl-isptarijiet San Luqa u Kering Grek, Grima mexa fuq il-passi tal-mexxej tiegħu u ħarab milli wieġeb. Tajli jekk taċċettax l-istedina tiegħi biex imorru Kering Grek u St. Luke's biex naraw il-fair value? Nirringrazzjak. Xejn Riolo għal Net News.